Kif wara li f'Diċembru li għadda tħabbar li Prinċep William u Kate Middleton se jkollhom tarbija issa li qed joqrob iż-żmien biex din titwielet jidher li bosta huma dawk li saħansitra qed jilagħbu mħatri biex jippruvaw jaqtaw l-isem tat-tarbija l-ġdida. Jidher li hemm ħafna spekulazzjonijiet kemm dwar is-sess u anke l-isem tat-tarbija. Bosta huma dawk li jemmnu li t-tarbija ġdida fil-familja reali tista' tkun tifla. Jidher li Alexandra huwa l-aktar isem li għaddejjin imħattri fuqu. Alexandra kien l-isem tal-bużnanna tar-Reġina Elizabeth tat-tieni. Ismijiet oħra popolari mal-laba dwar l-isem tat-tarbija reali jekk dejjem tkun tifla huma Elizabeth, Diana u anke Victoria. Iżda kemm l-ismijiet aktar qed iċaqilbu lejn dawk ta' tifla hemm min qed jittanta xortija fuq ismijiet ta' subien. Philip huwa l-iktar popolari fl-eventwalità li t-tarbija ġdida tkun tas-sess maskili. Caroline Harris, li hija lecturer fl-Università ta' Toronto fil-Kanada, spjegat kif ismijiet reali għandhom ħabta jkunu bbażati fuq monarkiji tal-passat, fuq isem ta' qraba jew anke parrini, u dan biex jassiguraw kontinwità. U hekk kif qed joqrob iż-żmien jidher li l-Prinċep William huwa ferm eċitat biex jara l-familja tiegħu tibda tikber. Minn sorsi qrib il-familja reali, id-Duka ta' Cambridge jidher li wera xewqa li jixtieq jiffilmja t-twelid tal-ewwel tarbija tiegħu. Iżda Kate Middleton ma tantx jidher li jogħġbitha din l-idea minħabba li l-filmat jista' jispiċċa nisbaljati, partikolarment minħabba l-medja. Kate Middleton hija mistennija li jkollha t-tarbija tagħha għal ħabta ta' Lulju li ġej.